F'xahar wara li qal li se jippubblika l-finanzi relatati mal-kampanja tiegħu fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap nazzjonalista, Alex Borg baqa' ma ppubblikahomx. B'hekk il-kap nazzjonalista falla l-ewwel test tiegħu ta' trasparenza. Fi-11 Settembru li għadda, waqt li kien qed jiġi intervistat mill-editur ta' Newsbook Malta, ġie mistoqsi dwar il-finanzi li ntefqu fil-kampanja tiegħu. Borg dakinhar qal li ma jafx x'intefaq u x'ħareġ mill-kont bankarju tiegħu, madankollu meta mistoqsi meta se jkun qed jippubblikhom u qal li se jagħmel dan fi żmien xahar. Titkellem fuq it-trasparenza. Kemm għammet il-kampanja tiegħek għal-kap ta' partit? U ħat ippubblika rendikont dettaljat? Iva, ħanadu rendikont biex ngħid verità offhand ma nafx eżattament kemm ġiet tiswa, però nassigurak li fil-ġurnat li ġejjin ser nkun qed nippubblikaw kollox ma tafx mhux mill-bank account tiegħek ħarġu daw? Ma għadni qasrajt ġiviri, ma nafx, għadni qed nispiċċa l-kampanja, letteralment ġiviri, b'mod onest ninkellmek, ġiviri laqqas naf xħarġ ma xħarġ. Hemm xi deadline sa meta ħadd tippubblika? Xahar ieħor? Sa xahar? Sa xahar ieħor żgur irid nippubblika. Xahar wara propju fil-11 ta' Ottubru, il-kap eżekuttiv nazzjonalista Sabin Aġus Kapurdin li ntażlet minn Borg personalment ukoll ġiet mistoqsija dwar dawn l-istess finanzi li kellu jippubblika l-kap. Hemmhekk sostniet li dawn għadhom qed jinħadmu għax hu a work in progress. Aħna għadna ma rajniex l-audited accounts. Mela, Daw ġejjin. Mela, I mean, waħda mill-affarijiet li l-kap għamel fuq l-agenda tiegħu within the 100 days u Ma l-kap laqas kemm nefaq fil-kampanja elettorali għadu ma preżenta marħal. Mela, that's a work in progress. Sa dan it-tant fis-qarja l-Partit Laburista sostna li l-finanzi marbuta mal-kampanja ta' Alex Borg għandhom jiġu ippubblikati illum qabel għada, għax għal kull minuta li tgħaddi ikun qed jikser il-kelma tiegħu mal-poplu. Intqal il-Partit Nazzjonalista għandu track record ta' wedi li ma jwettaqx, speċjalment brabta mal-finanzi tiegħu u issa ċar li anke taħt Alex Borg kollox se jibqa' kif kien.